Il-kultura hija kelma vasta fiha nnifisha, ġifieri għandek mill-kultura tal-mużika, għandek il-kultura tal-folklor Malti, għandek il-kultura tat-teatru, għandek ħafna kulturi li jiġu biex jaqdu kultura waħda. Il-kultura huwa dak l-affarijiet kollha illi jisu jgħinu biex dak li jkun jaraf eżattament x'inhi l-identità tal-poplu. Il-kultura tista' tara, tista' tgħixha. Kultura mhix xi ħaġa monolitika. Is-soċjetà hija mibnija għal persuni li m'għandhomx diżabilità minn persuni li m'għandhomx diżabilità. In the city you have an awful lot of different museums, art exhibitions, all sorts of things going on. As to whether they are accessible for disabled people is another matter entirely because of the nature of the buildings being so old. Trying to get into them can be a real problem. I think there's also the issue of the Maltese culture towards disabled people in that they tend to have the attitude that perhaps we wouldn't be interested and that we would rather be at home. If accessibility issues are actually addressed, then disabled people in the city will have a much better time of it. There's also a problem with the attitudes that people have towards disabled people. On the whole, disabled people don't go out. They're not encouraged to get involved. And I think that in Valletta especially, because there aren't so many people about, when you do go out, you tend to be stared at a lot, and that can be a bit off-putting for some disabled people. But I think that culture needs to understand that disabled people need to be allowed to get out and need to be able to be included in society. Aħna ma nistennewx li persuni b'diżabilità jaċċessaw il-Belt Valletta jekk m'għandhomx id-diżabilità laqas biex jaslu hemmhekk sura ta' nies. Ġieri pereżempju f'postijiet fejn l-entrance prinċipali ta' post partikolari ma tkunx aċċessibbli ma mbagħad pereżempju jkun hemm aċċess li jkun on a side door pereżempju. Post bħal huwa l-belt li suppost għandu jkun iċ-ċentru fejn il-poplu Malti speċi qed juri li żjed l-identità tiegħu. Ovvjament hija xi ikbar jekk hawn erja f'pajjiż li għandha tilqa' b'mod sħiħ lil kulħadd inkluż il-persuni b'diżabilità huwa proprju l-Belt Kapitali. U din ukoll qed toħloq ċertu segregation f'pajjiżna b'mod ġenerali fis-sens li l-persuni b'diżabilità noħduhom postijiet speċifiċi għalihom u l-persuni non-disabled x'imkien għalihom mentri sitwazzjoni m'għandix tkun hekk għandna nippruvaw illi kemm jista' jkun nitħalltu. Speċjalment f'belt illi niftaħru li Ewropea. Il-problema hija li s-soċjetà tagħna hija bbażata dwar ċerta kategorija ta' nies li m'għandhomx diżabilità. Jidher li hawn għarfien dwar diżabilità, però fl-istess ħin wieħed tixbed ukoll attenzjoni li fadal ħafna xi jsir. Fil-fatt saħansitwa kien hemm karozza pparkjata fuq ir-rampa li suppost kienet mezz ta' aċċessibilità għalina. Għamilha mhux għalajn in-nies. Il-biċċa xogħli bħalma l-affarijiet ta' 20 sena ilu kienu sbieħu interessanti għal dak iż-żmien. Ma jfissirx li llum għadhom interessanti. L-arti kibret u avvanzat ħafna. Però meta mmorru nħarsu lura li d-diżabilità, il-settur tad-diżabilità, l-arti laqas biss tissemma. Għax jaraw tisfen issa xi ħaġa kbira. Għax jaraw persuna ġew wheelchair jaqbes minn fuq il-wheelchair u jisfen hija xi ħaġa isu xi Superman dan. Mentri dik il-mentalità tiġi għax maħniex innovattivi biżżejjed, maħniex fresh mentality, mhux koloriti, il-disabilità nqabluha biss ma' tabu dwejjaq. L-arti f'Malta li għandha x'taqsam mad-diżabilità hija diżabbli nnifisha. Kif inħares madwar jien nara belt illi tini l-ħin kollu messaġġi illi lili mhix tidilqani għax ma tistax tilqani. Jiena fil-belt tiegħi stess ħallit ċittadin Malti ma ħossniex nilqgħu daqskemm nixtiequ daqskemm għandu jkun. Bħala kultura Ewropea naħseb tinkludi ħafna fiha id-diversità.
U naħseb illi at this point Malta għadna ma narawx daqshekk bħala xi ħaġa importanti, diversità għalina di xi ħaġa sekondarja. Infittxu aktar l-abiltajiet mill-disabilità. Kull persuna għandha d-dritt illi tiżviluppa l-ħiliet u t-talenti tagħha. U għadrit tal-persuna dan li kollhom l-opportunitajiet kollha meħtieġa u l-istrutturi kollha meħtieġa biex dan kontribut fuq dak li fl-aħħar u l-aħħar isawwar poplu, isawwar nazzjon jkunu jistgħu jgħaddu b'mod kif. Ma jfissirx li qed nipprova neskludi il-minu professur jiena fit-teatru u f'arti diversi, imma il-know-how fl-aħħar mill-aħħar huwa ta' persuni li jkunu għaddew minnhom. Eżempju, nieħu l-eżempju bija nnifsi jiena u ċert li hawn ħafna żjed bħali f'arti differenti li know-how aħna nafuha mhix il-professur u lanqas it-tabib u l-ebda bniedem ieħor. Minkejja li għandi impairment ma tfissirx li jena inferjuri, in-nies iridu jħarsu lejja bħala persuna, mhux bħala dak il-miskin jew il-miskina ta' li għandu impairment. Bniedem jekk jarani, jiena ma nixtiequx jarani biss bħala dik il-persuna li għaddejja fil-wheelchair, just miskina. Dik il-persuna għandha kapaċitajiet u għandna nużawhom biex anki nagħmlu f'dal każ bel daħjar mal daħjar. ħafna drabi l-attitudni u bil-lingwa li nużaw nagħtu impressjoni l-persuni disabilità huma msiken, huma xaħdar, huma persuni li jridu jitħassaru. L-aħħar mill-aħħar il-problemi li jiena ħabbat wiċċi magħhom fis-ħajja ta' kuljum mhumiex ġejjin mill-kondizzjoni fiżika tiegħi ma huma moħluqa mis-soċjetà. ħafna drabi nitkellmu fuq bżonnijiet speċjali. Il-bżonnijiet tiegħi huma speċjali xejn, huma il-bżonnijiet tiegħi huma bħal tiegħek u bħal ħadd ieħor. L-unika differenza hija il-fatt li kif jiena naqdi daw il-bżonnijiet. Il-veru miskin huwa dak il-persuna illi taħsibna illi aħna persuni jinqas li jkollok impairment mhijiex tmiem id-dinja. U nħoss li aħna bħala persuni b'diżabilità, jekk speċjalment ikollna l-għodda u ikollna l-grinta u x'naf jiena kapaċi nkunu produttivi bħalu daqs kwalunkwe persuna oħra. I think that disabled people are always very, very happy to be consulted and to be empowered to try and make decisions and help situations like this. But what pisses us off is when they ask the questions, they hold the meetings and nothing happens. And what I think I am most worried about in this whole thing is that this is a great PR opportunity to get disabled people involved and show that you're really trying to do something, but if nothing happens, we're in the same stupid situation that we've been in for years. And disabled people are fed up of always kowtowing, always trying to be helpful, always making suggestions and never getting anything done. Għal attivitajiet bħal daw, niġu mistednin, jgħidu n-nisma, tistaw titkellmu, pero mbagħad ma jsir xejn. U naħseb din l-attitudni tal-miskin ġejja wkoll minn din l-idea fis-sens li fil-medja naraw ħafna immaġini ta' persuni b'disabilità il-ħin kollu għandhom bżonn lajnuna, x'għandhom bżonn bħala apparat, okej tajjeb. Però qed immorru oltre minn hekk qed naraw l-abiltajiet tal-persuni b'disabilità qed infittxuhom wara kollox. Ħaġa oħra nixtieq niġbed l-attenzjoni l-politiċi sfortunatament daw jħobbu jilagħbu bil-figuri, jiġifieri wasalna hemm wasalna. Imma attwalment xi dar sabeħ fuq il-karta, ma attwalment mhux neċessarjament tfisser illi qed verament naslu għal inklużjoni effettiva. Irridu jikkonsultaw magħna, irridu jaħdmu magħna id fit. Belt aċċessibbli hija belt aċċessibbli għal kollox, belt aċċessibbli għall-arti, belt aċċessibbli biex noħroġ mal-ħbieb, belt aċċessibbli biex noħroġ mat-tfajla, belt aċċessibbli biex immur nagħmel ix-shopping tiegħi, belt aċċessibbli biex immur nara film, u ma noqgħodx inċempel qabel lill-arriva biex ilestu l-rampa għal persuni li huma f'wheelchair. Belt aċċessibbli huwa belt aċċessibbli kompletament għal persuni, aħna persuni
m'hemmx differenza bej persuna jien nara u allura għandha tkun aċċessibbli kif inhi aċċessibbli għal kulħadd. It's time that we start practice what we preach. I mean, l-idea li ninvolvu persuni b'diżabilità, universal design u access for all. Daw, niftaħru ħafna fuqhom. Mbagħad nagħmlu proġett wieħed u ddum tisma' biħsena mill-entitajiet u l-belt għandha tkun 100% tifukata fuq hekk, speċjalment jekk tkun rappreżentata bħala is-City of Europe. Well, I applaud your attitude in looking at accessibility in Valletta while you're going to have all these visitors in 2018. I hope you realise that what you've seen on the film today is what disabled people in Malta go through every day. These are frustrations that we have every day with just trying to live normal lives. And accessibility is a human right. It's not something that we should be really struggling for. This is something that we deserve and that we should be entitled to. And I hope that not only in Valletta, but after you've finished with making Valletta accessible, you might have a look at the rest of Malta and Gozo too.